L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta intensifika x-xogħlijiet ta' tħejjija biex jilqa' l-ewwel passiġġieri mill-ewwel ta' Lulju b'mod sigur. L-Ajruport implementa setta miżuri li huma mirati li ħarsu s-saħħa kemm tal-passiġġieri u kemm tal-impjegati tal-ajruport. Dawn il-miżuri jikkonsistu mid-distanza soċjali u proċessi li ma jrekidux kuntatt bejn il-passiġġiera u l-ħaddiema. Se jkun hemm ukoll prattiċi ta' iġiene u tim apposta imsejjaħ Airport Care Team. L-ajruport għamel ukoll xi bidliet ta' kif il-passiġġier jgħaddi mit-terminal bilan li r-rotot li jużaw il-passiġġieri u dawk li jużaw il-viżitaturi ikunu separati. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija li tmexxi l-ajruport Alan Borch qal li dawn il-miżuri ser iwasslu għall-esperjenza fl-ajruport kemm xejn differenti, iżda jittama li jgħinu biex il-pubbliku jerġa' jħossu komdu jivvjaġġa la darba l-ajruport jiftaħ il-bibien tiegħu fi ftit tal-jiem oħra. Bħala parti minn pjan ta' s-saħħa u sigurtà, il-kumpanija investit ukoll f'teknoloġiji ġodda li se jgħinu biex proċessi ta' check-in isiru b'kuntatt minimu bejn il-passiġġieri u l-ħaddiema. L-Airport Care Team ser ikun qed idur mat-terminal biex jipprovdi l-assistenza meħtieġa lil passiġġieri filwaqt li jiżgura li jibqgħu jiġu osservati l-linji gwida dwar is-saħħa u s-sigurtà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.